Min ħanut tal-merċa fħaż-żebbuġ għal-katina ta' għexieren ta' ħwienet madwar Malta kollha. Din hija l-istorja ta' suċċess ta' The Convenience Shop. F'wieħed mill-ħwienet iltqajna ma' Andrew Attard li qasam magħna s-sigrit tas-suċċess tal-kumpanija b'mod partikolari l-investiment fir-riżors uman. Riżors uman li qed jikber bil-kumpanija tħaddem iktar nies. Millum il-ġurnata nirreprezentaw 30 ħanut. 30 ħanut li jekk il-bambin irid fl-aħħar ta' din is-sena nkunu 40 ħanut. Għad il-moment bħalissa nimpiegaw over 260 employees li ovvjament fl-aħħar ta' dis-sena meta nilħu l-40 ħanut nkunu well above the 300 people mal-ħanut stess mal-kumpanija. Minn barra li tespandi l-kumpanija qiegħda wkoll tiddiversifika l-operat tagħha. Nħorġu brands tagħna, brands pereżempju bħala Hobbs. Hobbs Ħriexnier jiġifieri taħt il-brand name tagħna, The Convenience Slice. Bl-impjegat fil-qalba tal-investiment ta' The Convenience Shop, Attard fissrilna kif il-ħaddiema jgħaddu minn taħriġ infassal apposta għal-ħwienet tagħhom u li saħan sitra fil-ġimgħat li ġejjin se jinfetaħ ċentru ta' taħriġ għall-impjegati l-ewwel wieħed tax-xorta tiegħu f'pajjiżna. Hekk naħseb unika għal Malta, dan huwa training center, retail training center, jiġifieri l-ħaddiema kollha l-ġodda. Fuq ninserixxuhom direttament ġewwa l-ħanut, jagħmlu ġimgħa nofs training ġodan ħanitek skola tar-retail u minn hemm imbagħad jimxu għal ġewwa ħanut. Jiġifieri aħna nkunu qegħdin fully focused fuqhom, fuq customer service mainly, nafsu ħafna fuqhom, kif għandna naċċettaw ix-xogħol, kif għandna niddisplejjaw ix-xogħol, il-first in, first out. Dawk huma kollha ħanitek affarijiet illi fl-aħħar mill-aħħar il-ħanut iżhom l-identità tiegħu. Attard stqar li dan l-investiment huwa possibbli wkoll minħabba l-klima ekonomika pożittiva li għandu pajjiżna bħalissa. L-ekonomija sejra tajba ħafna, dan issa naraw ħanitek fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Il-negozju qed irendi, l-ekonomija aggressi tal-bambin ħanitek dejjem mixja l-qudiem u qed tkun b'saħħitha. Klima ekonomika li bil-fatti qed ħajjar iktar persuni, speċjalment żgħażagħ jaqbdu l-linja tal-imprenditorija. In line with the preparation għal iktar ħwienet tas-sena d-dieħla. Ovvjament, kważi kważi nistenni l-ekta kull ġimgħa nirċievi emails, telefonati li nies żgħażagħ jixtiequ jitlu fin-negozju tagħhom personali, niltaqa' magħhom jien personali ġifieri, u ngħinhom naraw kif nistgħu ngħinhom illi jfittxu l-lokalità ta' fejn jixtiequ huma. Kultura bħal dik ta' The Convenience Shop fejn l-intraprenditur ta' esperjenza jgħin li ż-żgħir isib siequ jawgura tajjeb għal-futur ta' negozju Malti.